Għajjat, ċabċib u sofarelli f'ġurnata tipikament sajfija. Din kienet l-atmosfera mhux f'xi festa tar-raħal f'dan tmiem il-ġimgħa iżda quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista ftit tal-ħin wara li l-kap nazzjonalista Adrian Delija rebaħ il-vot ta' fiduċja li kien kostret isejjaħ minħabba l-pressjoni li kienet qiegħda tagħmel fuq il-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil. Mijiet ta' partitari tal-fazzjoni Delija inġabru biħġarhom sa minn kmieni wara nofsinhar. Fost xi ftit tensjoni minkejja aspettattiva qawwija li Delija kien se jingħata appoġġ qawwi mill-kunsilliera. Għal ħabta tas-seba' x'ħin ħareġ ir-riżultat, il-partitari ta' Delija nfexxew f'dillierju tajjat ta' Delija u Delija huwa l-mexxej. Mal-bib tad-dar ċentrali bħas-soltu kien hemm ċensu l-iswed il-kanvasar ewlieni ta' Delija li kien jidher f'burdata mill-aqwa. Ftit tal-ħin wara tfaċċa s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley iddikjara mingħajr tlaqliq li dan kien vot qawwi favur Delija. Iżda l-persentaġġi urew li terz tal-kunsilliera eliġibbli murewx fiduċja f'Delija jew inkella ma vvotawx. Dan huwa vot b'saħħtu ħafna li Adrian Delija, biss jekk tagħmel ftit kalkulu żgħir żied bejn wieħed u ieħor 50% fuq il-voti li ġab kabbihom fl-2017. Lawrence Gonzi u Eddie Fenek-Adami ġabu 96 u 97%. Dan wara sena ta' tmexxija tiegħu mhux wara 5, 7 jew 8 snin ta' tmexxija tiegħu. Dikjarazzjoni ta' Pooley li fakret f'xarejn ilu meta mar fuq l-istazzjon nazzjonalista jipprova jiġġustifika r-riżultat li kiseb il-partit fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, wieħed mill-ar fl-istorja politika ta' pajjiżna. Għal Pooley, ir-riżultat li kiseb Delija l-bieraħ kien wieħed eċċellenti. Kellu bżonn biss 50+1 u llum ġab 67%, riżultat eċċellenti. Fl-isfond tad-dikjarazzjoni ta' Delija li se jieħu d-deċiżjonijiet skomdi, staqsejna lil Pooley x'se jagħmel bil-fazzjoni Busuttil. Tagħmlu b'deputati bħal Dr. Simon Busuttil. Mistoqsija li għamilna wkoll lil Delija. Dr. Delija, x'ħadd tagħmel b'nies bħal Simon Busuttil u ġejsek. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.